issir fik is-seta fik il-ħina jintfaw wara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħut l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum is-27 ta' Settembru il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Vincenz de Paul. San Vincenz de Paul twieled fi Franza fl-1581. Studja fl-Università ta' Tolosa u ġie ordnat saċerdot meta kellu biss 20 sena. Bagħtuh kappillan f'parroċċa minn hemm fejn mar Pariġi u beda jagħmel apostolat fost il-ħabsejn ikkundannati għal qdejf fuq ix-xwieni. Waqqaf il-kongregazzjoni tal-missjoni magħrufa bħala Lażaristi għal formazzjoni tal-kleru u għall-għajnuna tal-foqra. U bil-għajnuna ta' Santa Louise de Marille waqqaf ukoll kongregazzjoni tas-Sorijiet tal-Karità. Miet fis-27 ta' Settembru tal-1660. Ġie kanonizzat, ġifieri ddikjarat qaddejs mill-Papa Klement XIII fl-1737. Qaddejs li tassew ħadem ħafna l-karità mill-ħafna karità eżiskuti, ħafna nies. Hekk illum nixtieq mod speċjali nawgura u xek festa sabiħa lil ħutna kollha li jgħixu jew jaħdmu f'San Vincenz de Paul u xek kulħadd naħseb nafu bija nitolbu ħafna għalihom f'din l-Ewkaristija ħutna l-anzjani u l-ħaddiema kollha f'dik il-faċilità. Ejjew nitħejjew għal dil quddiesa billi nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri kollha mejtejn tal-familja Galja. Nitolbu. O Alla, insaħħaħt b'virtujiet kbar lis-saċerdot San Vincenz de Paul fl-apostolat tiegħu għas-salvazzjoni tal-foqra u għall-formazzjoni tal-kleru. Għamel li nitħeġġu bl-Ispiritu tiegħu biex nogħżu dak kollu li ħabbuha u nagħmlu dak li nitalmu minnu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Ġob fetaħ fommu, seħet jum twelidu u qabad jgħid. Erda għal jum twelidi għal lejl qal tnissel raġel. Għaliex ma mitx fi ħdan ommi? Għaliex ma bqajtx fil-ġuf u miet? Għaliex laqgħuni irkubtejn? Għaliex sidrejn biex nerda? Kieku issa jiena mindut u siket, kont inkun rieqet u mistrieħ maslaten bil-kunsulliri tal-art jew mal-gbarat li bnew mill-ġdid il-ħerbiet u mal-prinċpijiet li kellhom id-deb li mlew djarhom bil-fidda. Għaliex ma kontx bħal rimi moħbi, bħatrabi laqat maraw id-dawl. Hemm il-ħżiena jedew mill-inkwiet u l-għajjenin isibu il-mistrieħ. Għaliex jingħata d-dawl lill-imsejken u l-ħajja lil min qalbu kollha imrar, lil dawk li jixxenqu għall-mewt bla ma tiġihom
u jħaffru għalija aktar milli għat-teżor li jifirħu u jaqbżu bil-ferħ joxew meta jsibu il-qabar. Għaliex il-ħajja lil min triqdu magħluqa li Alla għala minn kull naħa. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali u ngħidu flimkien ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej. Mulej Alla tiegħi binar jiena ngħajjad bil-lejl li nitniet qudiemek. Ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej. Għati widen għat-talba tiegħi ngħidu flimkien. Ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej. Għax ruħi mimlija bil-hemm lejn il-qabar qed toqrob ħajti. Jiena madud ma min niżel fil-ħofra, sirt qisni bliedem bla saħħa, ngħidu flimkien. Ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej. Fost il-mejtin u friexi, bħal maqtulin minn duda fil-qabar li fihom ma tiftakarx iżjed u mhumiex aktar taħt idejk, ngħidu flimkien. Ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej. Inti xħetni f'ih il-ħofra, fid-dlamijiet, f'ih l-art, fuqi tafas il-qilla tiegħek, fuqi tfajt l-imwiċ kollha tiegħek, ngħidu flimkien. Ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej. Jekk joġobqhom mumi bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ġi biex jaqdi u biex jagħti ħajtu bil-fidwa għal-kotra. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, Ġesu brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U baċċi messaġġiera qablu li huma u sejrejn daħlu f'raħal tas-Samarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx billi u kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan, id-dixxiepli Ġakbu u Ġwanni qalulu: mulej, tridx ngħidu li n-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Iżdu dar fuqhom u ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Jekk hawn xi ħaġa eżis ħuti li nixtieq għalija nnifsi u għalikom bħala ħuti li temnu hija li tikber dejjem fina l-passjoni dwar il-kelma tal-eżis ħuti ta' biex nisimgħuha, nifhmuha u ngħixuha. Dawk huma tliet passi: nisimgħuha, nifhmuha u ngħixuha. Illum kif smajtu rajna u xekk silta oħra l-bieraħ bdejna mill-ktieb ta' Ġobb fit-Testament il-Qadim. Huwa ktieb interessanti ħafna żħuti ta' mhux dejjem faċli biex nifhmuh. Il-ktieb ta' Ġobb huwa parabola ta' Ġobb mhux eżista bħala persuna. Ġobb huwa personaġġ u storja vvintata mill-kittieb sagru, jiġifieri dak li kien ispirat minn Alla biex jikteb biex ikellemna fuq affarijiet importanti ħafna. U bħal kull parti oħra tal-Iskrittura, fil-ktieb ta' Ġobb insibu l-messaġġ tal-Alla. Però nsibu wkoll xekk l-esperjenza umana. Kif smajna llum forsi ċertu espressjonijiet li jgħidilna Ġobb jistgħu jixxukkjawna. Ġobb fetaħ fommu, seħħet jum twelidu u qagħad u qabad jgħid u l-bqija. Il-kelma tal-Alla, hekk il-kittieb sagru ispirat minn Alla, ikellemna fuq il-misteru ta' tbatija fil-ħajja tagħna. Jekk smajtu qudiesa l-bieraħ, rajna kif hekk dal-personaġġ Ġobb filli kellu kollox u filli resaq ix-xitan quddiem Alla u Alla qallu lix-xitan:
Għallu qed taraħ li l-qaddej tiegħi ġob, ma ssib xejn xtejt fih. U x-xitan għallu żgur li ma ssib xejn fih, inti tajtu kull ma jrejt. U għalla li x-xitan għallu ħanħallih fidejk, għaddih mill-prova. U x-xitan bidi jħudlu ħaġa. U ġob baqa jtenni l-istess talba. Naċċettaw it-tajjeb minn għand Alla u l-ħażin ma naċċettawx. Il-mulej tani u il-mulej ħadli ikun imbierek jisem il-mulej. Ma jfissirx li ġob ħadna maddiex minn momenti ta' kriżi quddiem id-dbatija ta'. Kif smajna ġew momenti fejn ħassu konfus u stess ġo qalbu. Ħassu ma jistax jifhem u xek. It-tieni ġew sħabu il-ħbib tiegħu bdew jikkundannawh u jgħidu l-aċċetta dnubek, Alla qed jikkastiga ħadnub tiegħek hekk ġralek hekk. U xek, u t-tielet il-martu stess, eżisħuti. Hekk f'dal-ktieb tibda tgħidlu isħet l-Alla, Alla ma jħobbokx, Alla abbandonak. Innotaw dawn huma tliet edewwa li jridu niġġieldu f'mumenti ta' dbatija, eżisħuti ta'. U xek it-tentazzjoni minn ġewwa li naqtaw qalbna li nsiru pessimisti, it-tentazzjoni oħra Alla qed jikkastigak. Eżisħuti Alla ma jikkastiga lil ħadd tanzi fid-dbatija jkun iżjed qrib tagħna. Id-dbatija mhix kastig ta' dnub ta' issa. Eżisħuti, vera d-dbatija daħlet fid-dinja riżultat ta' dnub, però mhux ta' dnub personali ta' issa. U t-tielet tentazzjoni li jdu nirbħu f'mumenti ta' dbatija eżisħuti hija dak li qalet martu lil Ġob u xekk Alla ma jħobbokx. Huma tentazzjonijiet li jdu niġġildulhom eżisħuti ta'. Ovvjament il-ktieb ta' Ġob m'għandux it-tagħlim sħiħ u xekk tal-kelma tal-Alla dwar is-salib u dwar id-dbatija. Dak insibuh f'Ġesu. Araw l-Evanġelju tal-lum. Meta qorbut għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja ġifi kellu jmut, Ġesu jaf għalfejn ġie fid-dinja. Ġesu bida sħiħa daru telaq lejn Ġerusalem. Tafux kien se jiġri Ġerusalem mhux hekk. Kien se jbati u jmut għalina brida sħiħ imma għaliex għax dik kienet ir-rieda tal-missier għalih. Eżisħuti jekk is-salib aħna m'għandniex għażla u xekk. Is-salib jagħmel parti minn ħajjitna, temmen jew ma temminx. Fil-ħajja mis-salib Ġesu mhux hekk ta' Ġesu kien Alla. Ġesu s-salib aċċettaha xriet għas-salvazzjoni tagħna. Imbagħad mar-raħal tas-Samarija, is-Samaritani u l-Lut l-ikbar ewwa ta' xulxejn u dawn għax kienu jafu li sejjer Ġerusalem il-kapitali u xekk tal-Lut ħadwa kontih ma ċċettawx. U l-apostli bħalna quddiem id-dbatija jitolbu l-kostik u jirrabjaw. Ma Ġesu mhux hekk u xekk. Ġesu issihom ċanfarhom u kompla sejjer post ieħor. Kemm jgħallimna Ġesu eżisħuti kieku l-kelma tal-Alla inkunu nafuha nimmeditawha ta' sikwejt ta' mhux darba. Kieku f'mumenti ta' dbatija eżisħuti li jżuruna żgur. Infittxu l-għarf tal-kelma tal-Alla u l-qawwa tat-talb. Kemm ngħixu iżjed kuntenti eżisħuti, ma jfissirx ma jkunni s-salib ta'. Però s-salib jekk aħna nfittxu l-għarf tal-kelma tal-Alla u t-talb eżisħuti qatt ma jisir inna il-paċi ta' qalbna. Dik ma jistax jisraqilna. Għax dik il-paċi jagħtijilna Alla u jagħtijilna aktar eżisħuti meta s-salib naqduh ma' Ġesu u xekk. Naqduh mas-salib ta' Ġesu u nemmnu li bil-qawwa tal-Alla mis-salib toħroġ ħafna grazzja u ħafna barka. L-aħħar kelma. Is-salib naċċettawh minn idejn Alla isalvana minn ħafna problemi kbar ta'. Is-salib iżomna umli jeżisħuti ta' isalvana mis-supervja li jgħadu tant ikraħ. Is-salib jgħallimna nħobbu u xekk għax jekk jeħlisna mis-supervja jgħallimna nħobbu ta' bil-ħaq. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum biex jagħtina l-għajnuna tiegħu hekk biex dan l-għarf tal-għaġib tal-kelma tal-Alla nożżuh, nfittxuh u xekk għax huwa grazzja kbira ħafna li jagħtina l-mulej u l-hemm lest għalina. Kull ma rridu nagħmlu naċċettaw dan ir-rigal li l-mulej għandu għalina. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa.
Aħna nagħtu ġieħ illum lil San Vincenz de Paul għal ħeġġa tiegħu favur l-imsejknejn u l-imniktejn nitolbu l-Alla il-grazzja li jkollna l-Ispiritu tiegħu biex bil-qalb inħabirku għal ħutna fil-bżonn. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek u tħallija qatt nieqsa minn saċerdoti għad-disejn bħal San Vincenz de Paul kollhom ħeġġa għal fqar ta' Kristu nitolbu. Bierek il-ħidma ta' dawk kollha li f'pajjiżna bħal San Vincenz qed iħabirku għal vokazzjonijiet u biex jagħtu formazzjoni xierqa lil dawk li sejjaħ għas-saċerdozju tiegħek nitolbu ismanu. Għati għajnuna f'waqta lil kull minnu fil-bżonn u kun il-faraġġ tal-imniktejn u li lna ħeġġiġna biex bħal San Vincenz nuru ħerqa kbira għalihom nitolbu. Ħu ħsieb il-qaddejja tiegħek ħutna li għalihom qed noffru das-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha għatihom il-maħfra tiegħek u lena ta' dejjem nitolbu. Ħeġġiġna bl-ispiritu ta' San Vincenz biex nożżu kull ma hu ħabb u nħabirku fl-apostolat għas-salvazzjoni tal-foqra nitolbu. Nitolbu llum bil-qalb għal residenti kollha ta' San Vincenz de Paul u dawk kollha li qegħdin f'residenzi tal-anzjani jew fl-isptarijiet tagħna. Nitolbu għall-anzjani il-morda anke li qegħdin fi djarhom persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li qegħdin isegwuna f'din l-Ewkaristija. Nitolbu għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, tobba, nurses u ħidma dawk li għamlu ħidma oħra mal-anzjani jew il-morda. U s-sħut nitolbu għal dawk li qed ibatu u xek biex fid-batija tagħna l-koll hekk niftħu qalbna għal Alla. Ejjew iż-sħuti fiskiet lil mulej nofrulu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna inżejjent lil San Vincenz de Paul b'virtujiet minn l-isbaħ ħajkun teżempju għalina fil-ħidma tagħna biex inwasslu d-don ta' mħabbtek lil kull min jeħtieġha bi Kristu sirna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru żan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li nħiedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek, naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, inti tajt il-grazzja lis-saċerdot San Vincenz de Paul biex ifassal ħajtu fuq il-vittma li kien joffrilek fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa, għamel bis-saħħa ta' dan is-sagrifiċċju aħna wkoll insiru offerta li toġbok bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu sirna. Għax biex timla bil-ferħ lil knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Vincenz de Paul, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li uxandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir
u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna l-membri kollha mejtin tal-familja Galja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħennarina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Vinċenz de Paul bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jisħoq lix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni. Kjoġobkom biex nevitaw konfużjoni waqt itqarbejn, ser nibda nqarben fil-ġemp niġi fin-nofs imbagħad fuq din in-naħa.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lil mulej għal din l-Ewkaristija, eżis ħuti għal dak kollu li jagħmel magħna, nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej inti ġedditna bis-sagramenti tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex nitqanqlu mill-eżempju ta' San Vincenz de Paul u konna l-għajnuna tat-talb tiegħu ħammorru nxandru l-bxara tajba lil foqra fuq il-passi ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li sbaħanja, bil-ferħ tal-qlub safin, Marija ħanina, min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk.